Għandna gvern li preżenta budget mingħajr viżjoni fit-tul u li ma jolqotx il-bżonnijiet il-kbar tan-nies, li ma investix biżżejjed fir-riżorsi umani li pajjiżna għandu bżonn fil-kura tas-saħħa kemm fiżika kif ukoll mentali. Kien dan is-sentiment ewlieni tal-kelliem tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Stephen Spiteri u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Kura Primarja u s-Saħħa Mentali Ian Vassallo waqt li kienu qed jindirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali. Stephen Spiteri qal li ilna 8 snin mingħajr investiment fl-isptarijiet ta' pajjiżna u dan għaliex il-gvern ta' Roberta Bela kif kollużjoni ma' Vital Stewart finka ġuntek, mhux biss ma kellniex servizz xieraq għal Maltin u Lawċin talli kellna wkoll ħaddiema professjonisti li ma kienu stmati kif suppost u kellhom kundizzjonijiet differenti. Stephen Spiteri saħaq li l-popolazzjoni ta' pajjiżna kibret wisq biex nibqgħu niddependu biss fuq sptar wieħed, tant li wasalna f'sitwazzjoni fejn l-isptar Mater Dei qed jereq u kien għalhekk li l-isptar San Luqa kellu jkun ta' spalla li sitwazzjoni f'dan l-istess sptar spiċċat tal-biki. Sptar mitluq taħt il-gvern ta' Roberta Bela. Irridu naraw illi dawn l-isptarijiet li issa qegħdin tal-poplu ma jerġgħux ikunu privatizzati. Aħna dejjem minna bħala Partit Nazzjonalista illi jekk inkunu fil-gvern dawn l-isptarijiet jitmexxew mill-istat. U hekk għandu jkun. Għaliex l-istat ser iħares lejn il-kwalità ta' kura, mhux se jkun profit driven. Stephen Spiteri għal kif għal dawn l-aħħar xhur rajna sitwazzjoni fejn għandna listi twal ta' nies li jridu jagħmlu operazzjonijiet, però jkollhom jistennew xhur twal fil-waqt li dawk li għandhom bżonn operazzjonijiet żgħar qed jintesew għal kollox. Min-naħa tiegħu Ian Vassallo saħaq li ma jistax ikun li jkollna persuni li għandhom bżonn kura għas-saħħa mentali u jkollhom jistennew biex jingħataw l-għajnuna. Qegħdin naraw ta' kuljum nies li qegħdin ifittxu l-għajnuna iżda mhux qed isibu biżżejjed għajnuna jew qiegħda tkun fit-tul. Tajjeb li ngħidu għandna nies li qegħdin jiġu referuti urġenti biex jaraħħom professjonist fis-saħħa mentali u jkollhom jistennew xarejn. Din mhijiex aċċettabbli għaliex is-saħħa mentali hija importanti daqskemm hija s-saħħa fiżika. Aħna diversi ġrani, diversi diskussjonijiet tkellimna li s-saħħa mentali għandha tkun f'livell qed par mas-sistema tas-saħħa fiżika. Ian Vassallo qal li hemm investiment li ma setax isir għax il-gvern ta' Roberta Bela berbaq il-flus tal-poplu Malti u Wawxi meta daħal f'dil fraudalenti ma' Vital Stewart. Id-deputat nazzjonalista spjega kif fil-preżent għandna 9,200 ruħ jistennew MRI, 4,500 persuna jistennew CT scan, 420 persuna jistennew biex jissirulhom l-operazzjoni tal-katarretti u 1,300 persuna jistennew knee replacement. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jisħaq li pajjiżna jixraqlu ħaddiema li jagħtu servizz ta' kwalità li jafu jitkellmu kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż fl-waqt li jkollna sptarijiet b'investiment tant meħtieġ. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ser ikun qed jinvesti flus il-poplu Malti u Wawxi kif suppost.